l-aħħar ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sidi l-Mulej: Arawni, hekk jien se nfittex in-naċ tiegħi u nieħu ħsiebhom. Bħalma r-raj jaħseb fil-merħla tiegħu meta jsib ruħu f'nofs in-naċ imxerda tiegħu, hekk naħseb jien fin-naċ tiegħi. U nsalvhom minn kull fejn xterdu fi żmien is-sħab u s-swit tal-ajru. Jiena stess nira n-naċ tiegħi u jiena nserrahom. Oraklu ta' Sidi l-Mulej. Jiena nfittex il-mifluġa, nreġġa' lura l-imxerda, ninfaxxa ġrieħi tal-miġruħa u nqawwi l-marida. Inħares is-smina u l-qawwija u nirhom bil-ġustizzja. Imma lik merħla tiegħi, hekk jgħid Sidi l-Mulej, ara jiena nagħmel ħaq bejn naġa u naġa, bejn imtaten u bdabat. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollha ħdura jqedni. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Dejn l-ilma fejn nistrieħ jaħodni, hemm u jrejjaqni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Intħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena qliem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-Mulej sakemm indum ħaj. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostol il-Korintin. Ħuti. Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet, l-ewwel frott fost dawk li raqdu. Għaliex jekk permezz ta' bniedem feġġet il-mewt, bi bniedem ukoll iseħħ il-qawmin mill-imwiet. Għax bħalma l-bnedmin kollha jmutu f'Adam, hekk il-koll jiksbu l-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu, jibda l-ewwel frott li hu Kristu, wara dawk li huma ta' Kristu fihom il-miġġa tiegħu, imbagħad it-tmiem meta Kristu jerħi s-saltna f'idejn Alla l-Missier, wara li jkun ered kull ħakma u kull seta u kull qawwa. Għax jeħtieġ li hu jsaltan sa ma jqiegħed l-edewwa kollha taħt riġlejh. L-aħħar għadu li jinqered tkun il-mewt. U meta kollox ikun imqiegħed taħtu, imbagħad li ben stess jitqiegħed taħt dak li jkun qiegħdlu kollox taħtu, sabiex Alla jkun kollox f'kollox. Il-kelma tal-Mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, u mbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu. U qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u jifridhom minn xulxin bħalma r-raj jifred in-naċ mill-mos. In-naċ iqegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xalluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: Ejjew imberkin minn missieri, ħudu bwirt tagħkom is-saltna li tħejjit għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont qiegħri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żżuruni. Imbagħad iweġbuh il-ġusti: Mulej, meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik jew bil-għaġġ u sqejnik? Meta rajnik barrani u lqajnik jew qiegħri u libbisnik?
Meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk. U s-sultan weġibhom jgħid: tassew ngħidilkom kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk: morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja x-xitan u għall-anġli tiegħu. Għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix. Kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont barran u ma lqajtunix, kont qeri u ma llibistunix, kont marit u fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad huma wkoll wieġbuh: mulej, meta rajnik bil-ġuħ jew bil-għaġġ jew barran jew qeri jew marit jew fil-ħabs u aħna ma waqafniex miegħek. Iwieġibhom imbagħad u jgħidilhom: tassew ngħidilkom dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawn iż-żgħar anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fit-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej.